F'San Ġwan ġie inawgurat l-ispazju rikreattiv 11 ta' frar grazzi għall-investiment ta' madwar 35,000 euro minn Sport Malta. Dan bajnuna wkoll mill-Kunsill Lokali ta' San Ġwan u l-Gvern. Is-Sindku ta' San Ġwan Trevor Fenech semma diversi xogħlijiet li saru fosthom it-tisbieħ tal-bankijiet u l-bandli, outdoor gym u tħawil ta' pjanti, siġar u fjuri. Qabel hawnhekk ma tantx kienu jiffrekwentaw, iktar kien hawn vandaliżmu u affarijiet hekk. Ifett taraw hekk illum hawn il-ħajja hawn il-familji qed jiġu jużaw u nisperaw li iktar il quddiem bl-attivitajiet li ħanoħolqu iktar nattiraw familji f'diet żona u jieħdu pjaċir fl-open spaces speċjalment tkun ġurnata bħal din. Għall-inaugurazzjoni kien hemm ukoll preżenti s-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima li tkellem dwar kif investimenti u xogħlijiet bħal dawn jgħinu lill-lokalità, speċjalment it-tfal kemm b'aspett soċjali u anki b'aspett sportiv. Bħalissa mhux biss ġewwa San Ġwan iżda ġewwa numru ta' ħula oħra madwar Malta qegħdin naraw proprjetà tip ta' proġetti illi għalkemm jistgħu jidhru żgħar għandhom sinifikat importanti ħafna għax fiċ-ċentru tagħhom hemm propju l-iżvilupp sħiħ tat-tfal tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.